L-edizzjoni ta' din is-sena bdiet mat-tok ta' nofsinhar biex fi ftit minuti bdew jiżdiedu l-ammonti ta' flus bl-eluf. L-istrina ta' din is-sena kienet l-aħħar waħda l-President George Abela hekk kif April li ġej mistennija tiġi fit-tmiema l-presidenza tiegħu. Huwa fisser din l-attività annwali bħal okkażjoni fejn il-poplu jagħti rigal lil nies inqas ix-xurtjati minnha. Qegħdin hawnhekk ukoll bit-tieni messaġġ partikolari wkoll li aħna qegħdin hawnhekk mhux biex nagħmlu strina bir-rigali, imma biex nagħtu lin-nies ir-rigali, in-nies li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna, lill-morda tagħna. In-nies dawk it-tfal li llum forsi qegħdin rikoverati mhux id-dar qegħdin l-isptar jew Malta jew barra minn Malta, aħna qegħdin hawnhekk biex illum niġbru l-flus ħantuhom dan ir-rigal. Tkellem ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat fejn għamel referenza s-somma rekord tas-sena l-oħra dik ta' aktar minn 3 miljun euro. Il-Prim Ministru qal li kull sena ħafna jkunu dawk li jaħsbu li ma tistax tinqabes is-somma tas-sena ta' qabel u qal li l-isfida għandha tkun li dan l-ammont jerġa' jinqabes. Għalhekk jien ngħid li meta qegħdin nagħtu għall Community Chest Fund qegħdin nagħtu anke lilna nfusna, qed nagħtu lill-familji tagħna, qed nagħtu l-familji li forsi matul is-sena d-dieħla nistgħu nkunu aħna stess li ħankunu nispiċċaw vittma ta' ħaġa jew oħra. U allura ejja nippruvaw naqbsuh mill-ġdid dan il-limitu tal-ġenerożità tal-Maltin u l-Awċin ħalli nkunu qegħdin nuru kemm qegħdin verament qalb waħda. Tkellem ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fejn jfisser kif fil-ħajja jikber is-sodisfazzjon iktar ma tagħti. Min qatt ma ħass dan is-sodisfazzjon jien nistiednu, anzi nagħmillu sfida għati llum u tħoss sodisfazzjon kbir. U dik is-somma min jaf kemm ser jinġabar sal-lejla li ser tinġabar int tajt jien tajt parti minnha. Atmosfera li taqqat il-poplu Malti u bl-għanewlini tagħha jintlaħaq meta persuni vulnerabbli li għaddejjin minn problemi isibu l-wenzu għajnuna l-ħajja aħjar.